Il-Parlament ivvota b'maġġoranza kbira kontra mozzjoni li ressa il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia li attakkat il-liġi li ressa il-Gvern li għad id-dritt ta' 100,000 li l-kulmin ikun għaddej minn trattament tal-IVF barra mill-pajjiż. Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni sfat meluba b'37 vot kontra u 21 vot favur wara division li talab id-Deputat Godfrey Farrugia li ddikjara li bħalu id-Deputat Marlene Farrugia kienet kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Mal-vot, id-deputati l-ex-kap tal-partit Simon Busuttil, l-ex-viċi-kap tal-partit Mario De Marco, Therese Comodini Kakija, Carl Guder, Carol Aquilina u Chris Said ħarġu stqarrija li fija ddikjaraw li kienu għastjenew mil-vot wara li talbu li jenataw vot ħieles iżda talba tagħhom ma ntlaqatx mill-kap nazzjonalista Adrian D'Elia. Matul il-jum, id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg li ma kienx fil-Parlament, iddikjarat li kienet lesta li tingħaqad mad-deputati li jastjenew li kieku kienet preżenti l-erba fil-Parlament. Dan ifisser li 9 deputati mit 30 tal-Oppożizzjoni ħarġu kontra l-mozzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian D'Elia, rivolta bla preċedent fl-istorja politika riċenti ta' pajjiżna. Al-kontrarju, id-deputati kollha tal-Gvern li kienu preżenti fil-Kamra ivvotaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Intant, fit-tmiem id-dibattitu, il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser id-dibattitu bħala wieħed surreali, għalfatt li tul id-dibattitu kollu, l-Oppożizzjoni baqgħet sal-aħħar ma taqbilx magħha nifisha minkejja li kienet ili instigat dan id-dibattitu permezz tal-mozzjoni. L-IVF huwa miraklu mill-kbar li rridu fil-verità, mhux biss nirringrazzjaw l-Alla għalih, ninkoraġġuh u ngħidu grazzi għalih. Grazzi għalih. U iva. Irridu naraw li kemm jista' jkun nies ikollhom aċċess għalih u jien mhux ħanieqa f'lebda minuta u f'lebda ħin niddefendi lil dawk il-ġenituri li jridu jsiru ġenituri u l-dawk it-tfal. U l-dawk it-tfal illi b'dan id-diskors kollu li jsir minn xi wħud jemnu jew ma jemnux fih. Għada pitada, meta l-ġenituri tagħhom jgħidulhom intom tulidtu bl-IVF. Jgħidulhom aħna għandna xi ħaġa ħażina, ġifieri, ma għandkom xejn ħażin. Dr. Muscat sostna li l-Gvern irid li kull min jagħmel użu mill-proċedura tal-IVF ixini l-orjentazzjoni sesswali tiegħu tingħata l-komfort ta' ftit sigħat ta' mistrieħ f'dak l-aktar perjodu stressanti ta' dik il-persuna. Sostna li l-Gvern diġà qatwa din il-liġi u tgħid xtejt il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni lan tagħha kien li twaqqal avviż legali u għalhekk kontra li jingħata dan id-dritt.